Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquarta filgħaxija dejjem fuq One. Fid-diskors tiegħu fil-Parlament, il-Prim Ministru innota l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Abela semma żewġ istanzi fejn il-Partit Nazzjonalista missu fetaħ inkjesti dwarhom, inkluż dwar kif hu stess ilu snin ma jippreżenta il-kontijiet finanzjarji awditjati tiegħu. Innota li mhux tab xejn ex-deputat nazzjonalista rid iddaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Iżda l-gvern ta' Gonzi Pien irrifjuta li jagħmel dan. Kliem awditur se jċappas wiċċu u ismu mal-mismanagement li għandkom intom fil-finanzi tagħkom. Issa ħareġ it-tieni aspett tagħla wieħed qiegħed jifhem aktar għala l-Partit Nazzjonalista ma jridx jissottometti dan il-kontijiet. Jiġifieri met inti tara il-kwistjoni t-ipokrezija illi għandek partit li ilu 11 sena fl-oppożizzjoni issa illi jpinġi lilu nnifsu ta' kuljum talab ta' paladin tas-saltna ta' dritt imma li ta' kuljum jagħmel mill-kontra. Il-Prim Ministru semma li inkjesta oħra messa issi lil-Kap Nazzjonalista Bernard Grech li għal snin twal ma ħallas xi taxxa. Imbagħad fil-kampanja biex isir Kap Nazzjonalista kellu kont ta' 61,000 euro li qal li l-flus ġabhom minn ibnu. Semma kif 5 snin ilu infetħet inkjesta maġisterjali kontra l-ex Kap Nazzjonalista e kif ġie allegat li tħallas 50,000 euro minn Jorgen Fenech biex David Casa ma jiġix elett membru parlamentari Ewropew. F'din l-inkjesta għadha lanqas biss ingħalqet wara dan iż-żmien kollu. Hawnhekk il-Prim Ministru semma d-differenza kif kien jinħatar ġudikant taħt gvernijiet nazzjonalisti bil-maqlub tal-proċess metikolus li hemm bħalissa. X'kienu l-kriterji anzi illi kienu jużaw? Ħatru Premju Mħallef li kien hu Ministru fil-Kabinett. Mur ġib tagħmel llum, Sur President, illi Ministru fil-Kabinett jaħtar lil ħuh Premju Mħallef. U mbagħad nepotih kien jidher qudiemu u l-Qorti Ewropea għaltilna li f'Malta nagħmlu all in the family ġambori. Bekk kienu ġabuna quddiem l-ogħla Qorti Ewropea. Jidħku u jiddieħku bina. Il-gwab ta' warajh mal-ispiċċa minn Premju Mħallef sar tesserat fil-fer estremista tal-Partit Nazzjonalista. Imbagħad għażlu Premju Mħallef ieħor warajh, u spiċċa sentejn il-ħabs fuq tixħim. Imbagħad ta' warajh ukoll tesserat fil-fer estremista tal-Partit Nazzjonalista. Semma li l-aħħar Prim Mħallef taħt Gvern Nazzjonalista Silvio Camilleri li bħalissa qed jattakka lill-Gvern. Dr. Abela semma l-ex Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li tlieta filgħodu attakka din ir-riforma f'kitba ta' opinjoni fuq Times. Artikolu ta' raġel li huwa bitter u mhux tab xejn li anke sħabu l-Ewropej warbuh, Sur President. Reġa' attakka ma' il-Korp tal-Pulizija biex idaħħal sfiduċja f'dik il-parti tas-6 xhur tal-proċess tal-investigazzjoni li titmexxa mill-Korp tal-Pulizija. Jien ngħidlu biss illi statistikament huwa pruvat kemm il-fiduċja tal-poplu tagħna fil-Korp tal-Pulizija llum hija l-ogħla li qatt kienet f'dan il-pajjiż. Hija saħansitru ogħla minn dik t-istituzzjonijiet oħrajn ikolli ngħid. Semma kif il-Partit Nazzjonalista u l-fera estremista tiegħu qed toħroġ tattakka din ir-riforma ma' Busuttil inaqdu l-ex Viċi Prim Ministru Tonio Borg u l-avukat tal-Kap Nazzjonalista Edward De Bono. Tul id-dibattitu it-tlieta f'sinar l-atteġġjament tal-Partit Nazzjonalista kien wieħed arroganti fosthom mid-deputat tal-establishment Beppe Fenech Adami. Għax qed isebbi l-kabinet li ħatar dawn l-imħalfin. Dan huwa l-istess kabinet li għamel il-Ministru President tar-Repubblika. Ma kienx point of order. Għal xi ħin is-seduta parlamentari ġiet sospiża. Meta tħalla ikompli bid-diskors tiegħu il-Prim Ministru semma kif Jason Azzopardi gideb fost oħrajn dwar id-deputat Carmelo Abela u s-segretarju tal-Kabinet Rajn Spanjol. Hawnhekk Dr. Abela semma kif tital-ġimgħat ilu meta Carmelo Abela kien qed jitkellem fuq l-esperjenza tiegħu Carola Aquilina iddiħaq bih. Il-Prim Ministru stieden lil Carola Aquilina biex jagħmel apoloġija lil Carmelo Abela. Nifhem kif qed jibqa' jippersisti li sal-lum il-ġurnata ma jagħmilux apoloġija. Imiskom tisħu u minn qalbi ngħidlek imissek tisħi, laqas għandek l-irġulija li tapoloġizza. Laqas għandek l-irġulija li tapoloġizza.